Tonio Fenek flimkien mal-kumplament tal-kabinett ta' Lorenz Gonzi qed jieħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Fl-istess waqt qed iwaħħal fil-familji Maltin u Għawċin għar-riżultat ħażin tal-ekonomija Maltija. Waqt attività politika l-ħadd li għadda, il-Ministru tal-Finanzi qalli meta l-Moody's poġġiet veduta negattiva fuq Malta kienet qed tgħaddi ġudizzju fuq l-istat tal-pajjiż u bl-ebda mod kontra l-Gvern Malti. Il-Gvern l-ewwel nett, ir-rating ta' Moody's mhux rating fuq il-Gvern huwa rating fuq l-istat tal-pajjiż. Il-Partit Laburista qal li din id-dikjarazzjoni hija sinjal ta' sfiduċja mill-Gvern fil-bżulija tal-familji u n-negozji Maltin. Qal li l-analiżi tal-Aġenzija Moody's tippunta subajja direttament lejn it-tmexxija finanzjarja u ekonomika tal-Prim Ministru li min-naħa tiegħu qed iwaħħal f'kulħadd barra fih innifsu. Il-Gvern qed iwebbes rasu li jibqa' jagħmel l-istess affarijiet li jagħmel sal-lum il-ġurnata. Din hija riċetta tal-falliment ieħor, jgħid il-Partit Laburista. B'differenza mill-Gvern, il-Partit Laburista għandu fiduċja fil-familji Maltin u tenna li tmexxija serja, pajjiżna jista' jeleb il-maltemp li ħallina nitlu fih il-Prim Ministru tal-lum. Il-Partit Laburista tem jgħid li l-familji u n-negozji Maltin ilhom li taw downgrading li tmexxija ta' Lorenz Gonzi u Tonio Fenek u għalhekk l-Gvern ma jrid ibiddel xejn, allura l-poplu Malti għandu jbiddel lilu.